Laqda ħbieb tal-Arkivju Nazzjonali ta' Malta qed tiċċelebra l-25 anniversarju mit-twaqqif tagħha. Sa mill-bidu tagħha laqda ħadmet biex jgħinet tistabbilixxi l-Arkivju Nazzjonali ta' pajjiżna kif nafuhom illum il-ġurnata bħala entità governattiva distinta effukata fuq il-preservazzjoni ta' rekords li ddokumentaw l-istorja ta' pajjiżna. Għal dan l-anniversarju ddokumentat ukoll l-istorja tagħha nfisha permezz ta' ktieb miġbur mill-awtur Martin Hampton li ma dan l-istazzjon spjega kif din il-pubblikazzjoni tirrakkonta l-istorja tal-għaqda. Bħala għaqda għamilna l-almu tagħna waħda li noħolqu iżjed kuxjenza nazzjonali dwar il-bżonn tal-Arkivji Nazzjonali. Sewwa, it-tieni biex għenninihom mill-lobbying tagħna anke mal-membri parlamentari ħalli l-Arkivji Nazzjonali li dak iż-żmien kien għadhom parti mill-Dipartiment tal-Libreriji jinqataw u jsiru entità għalihom. U t-tielet biex jitwaffqu korsijiet l-Università ħalli l-ħaddiema tal-Gvern li jkunu qed jaħdmu f'dak id-dipartiment f'dik l-entità jkunu iżjed kwalifikati biex jagħmlu dak ix-xogħol. Dan u aktar jinsab dokumentat fil-ktieb li tniedel dell-okkażjoni u jinsab għal-bejħ mill-Arkivju Nazzjonali fir-raba tal-prezz ta' 10 euro billi jkompli qajjem aktar għarfien dwar xogħol din l-għaqda. Ma naqas ukoll li nitkellmu mal-President tal-istess għaqda Evelyn Pulicino li wkoll kienet editur tal-ktieb flimkien mal-Professur George Kassar filwaqt li fakret fil-ħidma tal-għaqda li waslet għal tibdiliet sinifikanti li saru fl-Arkivju Nazzjonali ta' Malta matul iż-żmien, Pulicino qalet hekk. Biex naħsbu fil-passat biss bħala nostalġija, imma naħsbu għal-futur da jagħtina il-kuraġġ u anke determinazzjoni li nkomplu naħdmu biex nippreservaw il-patrimonju arkivistiku ta' Malta li huwa uniku. Jelenkat ukoll diversi inizjattivi bħal kollaborazzjoni Ewropea f'dan il-qasam u binja dedikata l-Arkivju Nazzjonali bħala l-passi li jmiss fil-ħidma tal-għaqda.